Santos, jitfata b'lum fil-kaxa din dos Santos, ħarġa ħazina ta' Mona u Tarxin jamluhom tlita. Tarxin jamluhom tlita, kien Ribeiro li bil-ras anticipa lil-goalkeeper Mora. Tarxin tlita bil-kirkara wieħed, taraw is-sodisfazzjon ta' Ribeiro illi anticipa l-ħarġa ħazina ta' Jorge Mora biex bekk jiftaħ vantaġġ ta' żewġ gowls għal Tarxin. Fost il-disappunt bla dubju ta' Paul Zammit u l-parti ta' Ricard Carisi. Il-free kick nosservaw ta' Deni Dos Santos, ħarġa ħażina totalment ta' Jorge Mora u Ribeiro ma jaħfirx, ma jizbaljax, daqqa ta' ras, tlieta b'wieħed l-iskor meta ninsabu sa' fi 52 minuta. Però nosservaw ġew il-ħarġa difettuża ta' Jorge Mora illi jiġi anticipat b'mod faċli biex ta' sertu punt minn Goalkeeper Ernikurni li jivet kassar għawnek flazzjonu kullu hoċ tajjeb fuq Isaac Kellu partita kbira Kellu partita kbira dan il-gol kbir skorjat minn Anderson Mendes Ribeiro il-player bin numru 9 li poġġa lil-Tarxin Rainbows fil-vantaġġ eżattament fl-erba 20 minuta u Rainbows Ernexxielu morru fil-vantaġġ mhux b'sorpriża u mhux kontra xera tal-logħba għaliex Coleiro ħareġ appuntu jattakka ħareġ b'mod offensiv kif għadna b'Gianluca Calabretta fuq ix-xelluk u din ruxa di Santos fuq il-lemin miftuħin jissapportjaw appuntu lill-attakkant Ribeiro servaw it-trupas intelligenti, trupas tajjeb ħafna tal-left back inkwadrat. Andrew De Cesare li tal-ballun minn biswit Lucian Dronka minn jafek kellux Lucian Dronka jkun pozizjonat b'ġismu ftit iktar aħjar biex jilqa dak it-trupas ta' De Cesare. Ballun jasalant il-player Ribeiro illi bil-qudiem.